rapportaw xi ħaġa fuq dik. Għaxin kella vera taħal ta' L-edituri. Ekku. Wara li żar is-sit tal-Heritage Mall tal-Prim Ministru reġa' saħaq fuq il-pożizzjoni ċara u kategorika tal-Partit Nazzjonalista kontra id-divorzju. Jiena kont kontra d-divorzju u dik hija pożizzjoni ċara, pubblika, kategorika, jiena ma għadx lura minn din il-pożizzjoni. Lorenz Gonze għal huwa gburi b'din il-pożizzjoni u ma jiddispjaċih minn xejn. Le, ma jiddispjaċini xejn, anzi jiena gburi illi tajt direzzjoni lil Partit Nazzjonalista li mbagħad bħala direzzjoni spjega lil pubbliku ma. Lorenz Gonzi jgħid li liġi tad-divorzju tista' tgħaddim il-Parlament b'mod unanimu jew b'maġġoranza sempliċi. Iżda huma eskludix li d-deputati tiegħu jistgħu jivvutaw kontra l-ewwel qari tal-liġi li ser titressaq il-Parlament għada l-erba', inqas minn 4 ijiem wara li l-Maltin ivvutaw favur it-tul tad-divorzju. L-ewwel vot ġifieri jkun hemm l-ewwel liġi, inti teskludi li tivvota kontra jew li tastieni jew xorta. Ara, jiena ma neskludi xejn, però qiegħed ngħid minn issa illi jien jidhirli illi mill-ewwel il-vot fuq l-ewwel qari għandu jgħaddi biex il-liġi titla' għal-tieni qari għall-proċess ta' tieni qari u jibda d-dibattitu fil-Parlament. L-ewwel qari tal-liġi jinvolvi l-awtorizzazzjoni tal-Parlament biex l-abbozz tal-liġi jkun ippubblikat fil-Gazzetta tal-Gvern. Imbagħad il-Gvern jiddeċidi tagħta meta l-liġi tgħaddi għat-tieni qari fejn kull klawżola tkun diskussa. Fl-aħħar nett waqt it-tielet qari jittieħed il-vot finali biex il-liġi tidħol fis-seħħ u tibda tapplika bħal kwalunkwe liġi oħra fis-sistema legali Maltija.